Għawdex se jkollu servizz ta' trasport ġdid fuq il-baħar hekk kif tħabbar li lanċa se tibda taqsam mill-gżira tat-tliett lejn diversi postijiet f'Malta fosthom il-belt Valletta. Dan is-servizz mhux biss se jkun favur aktar konnettività bejn il-gżejjer iżda wkoll se jservi ta' benefiċċju għall-għexieren ta' ħaddiema Għawċin li jaħdmu Malta u għan-negozji Għawċin. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għat-Trasporti jinborġ flimkien mal-Ministru għal-Għawdex ħabbarna kif l-awtorità rispettiva Transport Malta issa ħarġet is-sejħa sabiex nestendu s-suċċess li għandu s-servizz tal-feris fil-port il-kbir u l-port ta' Marsa mxiet u dak is-servizz issa rridu naraw jinfirex mal-pajjiż kollu inkluż il-gżira Għawċija u allura issa qed nagħtu lill-Għawċin numru ta' destinazzjonijiet bħala għażla inkluż il-Belt Valletta ma mhux biss għax l-Għawċin ma jmorrux biss il-Belt Valletta sabiex niżguraw illi Għawdex ikompli tejjeb il-konnettività tiegħu. Flaqa bejn iż-żewġ ministri ġiet diskussa l-ħtieġa ta' trasport aħjar u aktar effiċjenti bejn iż-żewġ gżejjer filwaqt li qablu li l-Gozo il-fadli la futur u hemm bżonn li tkompli tissaħħaħ biex iġġor il-passiġġieri u l-karozzi kif ukoll il-merkanzija. Fl-istess konferenza fil-villaġġ ta' San Lawrenz f'Għawdex ġew varati wkoll żewġ servizzi favur l-ambjent u inqas emissjonijiet. San Lawrenz huwa l-ewwel raħal li xtara van elettriku u roti elettriċi grazzi għal fondi li rebaħ mill-Ġimgħa Ewropea għall-Mobilità. Dan huwa proġett importanti u juri wkoll id-direzzjoni li rridu mmorru fiha. B'użu aktar effiċjenti tal-enerġija u però aktar minn hekk ukoll noffru servizz lill-komunità u lill-anzjani tagħna. Għaldaqstant issa nħarsu l qudiem fejn apparti li minn għada ser nibdew dan is-servizz propri ġewwa San Lawrenz, irridu naraw issa li aktar il qudiem nintroduċu dan l-istess servizz b'vannijiet ukoll community vans tal-elettriku f'aktar irħula madwar Għawdex. Fil-konferenza tħabbar li t-tema tal-kompetizzjoni għal din is-sena se tkun favur in-nuqqas ta' emissjonijiet u mobilità sostenibbli, mod speċjali fir-rigward tal-mixi, ċikliżmu u infrastruttura aċċessibbli.